Studenti fil-5 sena tas-sekondarja qed iħejju għall-aktar eżamijiet importanti għalihom sa issa filwaqt li diġà bdew jaħsbu dwar il-ġejjieni tagħhom. Fil-fatt kienu mijiet dawk li attendew Open Day li saret fil-kulleġġ Gian Francisca Bela jew kif inhu magħruf aħjar il-Junior College. Waqt din l-Open Day iltqajna ma' studenti determinati. Ovvjament nistudja u ħalli nkun preparata l-dakinhar, kif ukoll naqa' breaks u hekk speċi ta' activities bħal dancing, singing u hekk xorta żommhom ħalli tipo taqta' naqgħod mill-istudja too much studying u mbagħad jistressjak. Nipprova nikkalma l-ewwel u nistudja ftit ftit ħalli ma ħallix kollox għall-aħħar dik dejjem importanti, imma li li nikkalma għax dik problema tiegħi kbira. Nistudja kuljum qasam is-suġġetti sa l-ewwel levels sa ġimgħa oħra nibda l-moks. Nistudja u nipprova naħdem kemm niflaħ u nimxi ma' dak li jgħidu lit-teachers. Il-kulleġġ post-sekondarju fl-Imsida jilqa' medja 1400 student ġdid kull sena. Matul l-Open Day, l-istudenti setgħu jaraw mill-qrib id-diversi dipartimenti li fihom jistgħu jitħarġu bħal xjenzi, il-lingwi, l-arti u l-isports fost l-oħrajn. L-istudenti qalulna x'qed iħajjarhom jattendu l-kulleġġ Gian Francisca Bela. Nara skola fejn issir żied indipendenti u tippreparak ukoll għall-futur tiegħek, speċi dejjem inti kapaċi taħseb għal rasek u hekk. Ukoll in-nies li hawnhekk dejjem jgħinuk biex tażel l-aħjar suġġetti dejjem jekk ikollok mistoqsija dejjem lesti li jwieġbuk lura u vera hekk iskola laqtitni. Ja, friend ħafna u pien għal kulħadd. Maġġoranza ta' sħabi ħafna nies li ġew hawnhekk u dejjem faħru għall-iskola biex għax l-oħrajn ma faħruwiex imma u għandi nqas u iktar viċin dar tiegħi. Min barra li dan huwa żmien impenjattiv għall-istudenti huwa wkoll perjodu ta' taqtih il-qalb għall-ġenituri. Bażikament qed nara li bħala ġenitur għandi responsabilità lejn it-tfal tiegħi u nħoss li għandi nkun preżenti meta jiġu biex jagħmlu l-għażliet tagħhom. L-edukazzjoni waħda minnhom. Filwaqt li nħalli fidejn it-tfal biex jażlu li ma triq jixtiequ jsegwu l-qudiem, imma nħoss nkun preżenti naraw x'inhuma l-options. Mbagħad meta nkunu lura d-dar, aħna dejjem niddiskutu x'inhuma l-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' dak li nkunu rajna.